L-Istitut tal istudji Turistiċi nieda l-programm ta' korsijiet ta' sena akademika li ġejja, programmi li jipprovdi l-istudenti għażla komprensiva ta' korsijiet li jvarjaw mill livell ta' fondazzjoni sa' livell ta' master u li jansi partiġijiet diversi tal-industrija, ta' turizmu u l-ospitalità. Il-prospektus fih firxa ta' programmi u studju maħsuba biex jatu is-seta l-istudenti f'diversi livelli, mid-divizjoni tal-arti u kmamar kulinari għall-avvenimenti viagġar vjaġġar favur il-klima, ġessjoni internazzjonali tal-ospitalità, gwida ta' turisti, vjaġġar u turizmu u korsijiet oħrajn. L-ITS ħabbar li mis-sena akademika li ġejja li studenti se jkunu jistgħu jispeċjalizzaw f'qasam partikolari għal baċċellerat fl-International Hospitality Management. Li studenti issa jistgħu jazlu jifukaw fuq il-finanzi, servizzi u avvenimenti tal ikelu u tax-xorb, riżorsi umani jew spa u wellness. Dan fil-waqt illi jkomplu Kompetenza fil l kompetenza tagħhom fil-qasam mażul. L-applikazzjonijiet tal-ITS se jintnaqgħu mit-tlieta ta' Ġunju sa 11 ta' Wissu is-sit uffiċjali tal-ITS għal aktar informazzjoni dwar il-programmi ta' studju.